Wara l-aħħar każi tal-korruzzjoni fil-Futbol, fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista spjega li se jieħu l-problema tal-korruzzjoni fl-isport bis-serjetà u pparteċipa b'mod attiv biex tfassal abbozz ta' liġi li jindirizza b'mod konkret u dirett din l-istess problema. Il-Partit Nazzjonalista sostna li ilu xhur li ddikjara d-dispożizzjoni sħiħa tal-Oppożizzjoni sabiex dan l-abbozz jiġi konfermat u approvat bħala liġi. Bħalma turi ċar l-ittra mibgħuta f'isem l-Oppożizzjoni f'Lulju 2017 lill-President tal-Malta Football Association, il-Partit Nazzjonalista esprima bl-aktar mod qawwi il-ħtieġa urġenti li dan l-abbozz jitressa għad-diskussjoni tal-Parlament. L-ittra kienet iffirmata minn David Agius u Jason Azzopardi. L-aħbar kera li 6 plejers tat-tim nazzjonali tal-futbol ta' taħt il-21 sena instabu ħatja mill-UEFA ta' involviment f'manipulazzjoni tal-lob u sentenza ta' uffiċjal ta' Pembroke juru kemm kellha raġun l-Oppożizzjoni tinsisti għal azzjoni immedjata, sostna l-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista qal li jkompli jħeġġeġ lill-Gvern biex malajr kemm jista' jkun iressaq fil-Parlament l-ewwel qari ta' dan l-abbozz ta' liġi ħalli wara u malajr kemm jista' jkun il-Parlament Malti japprova dawn il-bidliet tant neċessarji fil-liġi Maltija għal ġid tal-isport u l-isportivi f'Malta. Il-Partit Nazzjonalista fl-istqarrija qal li jemmen ukoll li wasal il-mument li f'pajjiżna tinħoloq pjattaforma bil-parteċipazzjoni ta' diversi stakeholders biex bħala pajjiż nikkumbattu b'serjetà il-korruzzjoni fl-isport. Il-Partit Nazzjonalista temm jgħid li l-isport għandu jitħalla nadif u fl-istess ħin tibda f'pajjiżna kampanja edukattiva biex inkomplu nsaħħu l-kultura sportiva f'pajjiżna.